Iltaqgħu f'Malta l-membri ta' grupp non politiku li jinkludi membri nisa tal-Assemblea Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa. Il-konferenza trattat l-irwol tan-nisa fis-soċjetà, l-isfidi li n-nisa jaffaċċjaw u l-vjolenza bbażi tal-ġeneru. Il-laqgħa tmexxiet mill-kap ta' delegazzjoni tal-Assemblea Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa Naomi Kakija. I qalet li l-ugwaljanza hi fil-qalba tal-prijoritajiet tal-Presidenza Maltija. Iddeskriviet dan il-grupp informali bħala spazju għan-nisa li huma membri tad-delegazzjonijiet tagħhom biex jingħaqdu flimkien u jiddiskutu. Ħadet sehem fil-konferenza wkoll il-President Emeritu ta' Malta Mary Louise Colleiro Preca li wkoll kienet membru ta' dan il-grupp bejn l-2008 u l-2013. Min-naħa tagħha l-President Emeritu tkellmet dwar il-ħtieġa li l-irġiel ikunu inklużi fil-proċess biex in-nisa jkollhom vuċi akbar u ugwali. Isaħqet ukoll li għandha tingħata importanza lil vuċi ta' tfal, kif qalet qed isir bil-Kunsilli Lokali ta' tfal. Kienet preżenti għad-diskussjoni anke s-Segretarju Ġenerali tal-Assemblea Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa, il-Griega Despina Tsatsivassiliou Tsovilis, i waqfet dan il-grupp f'Marzu tal-2022.